Il-Gvern se jkun qed iħallas 33,500 euro kuljum, jiġifieri aktar minn miljun fix-xahar għal kiri ta' bastiment li se jkun qed jospita l-immigranti barra mill-Kosta Maltija minħabba l-pandemija tal-COVID-19. F'Mejju deċiżjoni simili diġà swit lill-poplu Malti 1.7 miljun euro għalkemm il-Prim Ministru stqar li dan kien pass neċessarju. Minkejja l-kritika għal din id-deċiżjoni, issa Robert Abela se jkun qed jirrepeti din id-deċiżjoni. Skont rapporti fis-sit elettroniku The Shift News, il-Gvern aċċetta li jikri l-bastiment Ċipriot MV Galaxy, vapur li attwalment qed jopera bejn il-port ta' Brindisi fin-nofsinhar tal-Italja u Vlore fl-Albanija. Għadu mhux magħruf il-post eżatt fejn dan il-bastiment li hu twil 127 metru u li jista' jilqa' fih aktar minn 350 passiġġier se jkun qed jangra waqt li jkun qed iservi bħala faċilità ta' detenzjoni il barra mill-Kosta Maltija. L-MV Galaxy u mifhum li ser ikun f'pajjiżna f'temp ta' 5 ijiem wara li l-kuntratt ikun iffirmat. Skont The Shift, l-aġenti tal-vapur huma tal-bastiment Walmer Marine Limited. Il-bastiment irid ikun mammar bl-affarijiet essenzjali kollha mill-ikel sa rekwiżiti mediċi u jinkludi ekwipaġġ barrani li jieħu ħsieb ukoll l-arranġamenti ta' sigurtà. Il-1,000,000 euro fix-xahar ma jkoprux spejjeż ta' fuel li jkunu meħtieġa jekk jiġi ordnat li l-vapur ibiddel il-post li jkun ankrat fih. Għadu mhux magħruf li ma' immigranti se jiġu trasferiti fuq il-bastiment u għalkemm żmien se jinżammu abbord. Dan ifisser li l-ispejjeż jafu jiżdiedu. Id-deċiżjoni tal-Prim Ministru hija mmirata biex inaqqas ir-rabja tan-nies minħabba s-sitwazzjoni tal-immigrazzjoni u l-kwistjoni tal-COVID-19. Dan minħabba li ġimgħat biss wara li Abela ddikjara li Malta kienet rebħet il-gwerra fuq din il-pandemija u li ma kien hemm l-ebda mewġa, il-Prim Ministru poġġa lil pajjiżna bit-tieni l-ola rata ta' infezzjoni fl-Ewropa għal kull 100,000 persuna.